95% tax-xogħol fuq il-proġett tal-Kirkop Tunnels and Airport Intersection huwa lest. Dan ħabbru l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Evan Falzon waqt konferenza li fiha ta' rendikont tal-ħidma li qed tagħmel din l-Aġenzija tal-Gvern fuq iż-żewġ proġetti maġġuri tal-Junction ta' Ħalluqa u l-proġett ta' ħdejn ir-roundabout tal-ajruport li jinkludu wkoll il-mini ta' Kirkop. Is-Sur Falzon spjega li x-xogħol huwa mistenni li jkun lest kollu sal-aħħar ta' April skont kif kien skedat. U għazit jgħid li t-lestija se sseħħ propju qabel il-perjodu meta pajjiżna jara qabża flat tat-turisti. Fuq il-proġett tal-Junction ta' Ħalluqa, is-Sur Falzon ħabbar li aktar minn 65% tax-xogħlijiet huma lesti. Barra minn hekk ix-xogħlijiet fuq il-flyover mistennija jkunu lesti sa Mejju li ġej, filwaqt li x-xogħlijiet fuq il-mina se jkunu lesti sa Ġunju. Dawn iż-żewġ proġetti se jnaqsu l-ħin tal-ivvjaġġar b'sa 74% f'kull direzzjoni tul din ir-rotta. Se jeliminaw ukoll żewġ żoni magħrufin li kienu suscettibbli għall-inċidenti billi jneħħu l-ħtieġa li l-vetturi jaqsmu kontra xulxin fiż-żewġ roundabouts. Fl-istess waqt permezz ta' faċilitajiet aktar siguri se jonqsu wkoll ir-riskji ta' inċidenti għal dawk li jkunu għaddejjin f'din iż-żona bil-mixi jew bir-rota. Dawn iż-żewġ proġetti se jwasslu wkoll għal titjib sinifikanti fil-kwalità tal-arja f'Ħalluqa, il-Gudja u f'inħawi oħrajn fil-viċin. Ġie spjegat ukoll kif ix-xogħol baqa' għaddej minkejja li kellu jsir xi tibdil minħabba sejbiet arkeoloġiċi. Intant mill-ġimgħa d-dieħla l-karreġġjata fid-direzzjoni lejn il-mina ta' Kirkop se tkun magħluqa. Dan sabiex issir l-aħħar fażi ta' dan il-proġett infrastrutturali. Bħalissa għaddej xogħol fuq naħa minnhom il-ġimgħa d-dieħla se jsir xogħol fuq in-naħa l-oħra. Bażikament il-ġimgħa d-dieħla imma se jkollna ġiex karreġġati għadħul u ħruġ, waħda dħul l-oħra ħruġ barra mill-mini ta' Żurrieq biex inkunu nistgħu naħdmu u nagħlqu din is-sezzjoni ta' dal-proġett. Il-Perit Żammiet kompla jispjega wkoll li biex ikompli jiġi affaċilitat it-traffiku għadħul u l-ħruġ mill-mina ta' Żurrieq, parti mir-roundabout ta' Biswit l-ajruport se tkun magħluqa biex ikun hemm immaniġġjar ta' traffiku aħjar u jiġu minimizzati il-perikli.